Laburista Roberta Bela, akkumpanjat mis-sindku tal-lokal Wayne Aquilina. Bonġu lil kulħadd, inselmilkom minn Villa Bigi ġewwa l-Kalkara, nilqgħu hawnhekk it-telespetaturi ta' One kif ukoll is-segwaġġ ta' Facebook Live kif ukoll lilkom kollha preżenti għal din il-laqgħa politika. Nibdew l-ewwel bid-diskors billi nistiednu l-avukat u s-sindku tal-imtarfa Daniel Attart. Bonġu lil kulħadd. Kemm jien gburi li qed nindirizzakom hawn fil-Kottonera. F'post fejn jien kelli x-xorti niġi għal 13-il sena kuljum għall-iskola u allura għext it-trasformazzjoni sħiħa li għaddit minnha. Trasformazzjoni illi għada u se tibqa' għaddejja biex mhux biss insebħu, iżda intejbu l-ħajja tan-nies illi soffrew biżżejjed diskriminazzjoni taħt gvernijiet nazzjonalisti. Għax faċli titkellem fuq l-ugwaljanza, fuq ir-rispett, fuq il-ħaq soċjali. Iżda n-nies tiġġudikana fuq dak li nagħmlu, mhux dak li ngħidu. Bir-riżultati, mhux bil-paroli. Bir-riżultati fil-qasam tal-governanza pereżempju, din il-ġimgħa smajna illi ħarġet sieħa pubblika biex jinħatru numru ta' ġudikanti ġodda. Bħalma ħarġet sieħa pubblika biex jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija biex naħtru l-Avukat Ġenerali. Bdinna wkoll il-mod kif naħtru il-President tar-Repubblika. Neħħejna l-libel kriminali, neħħejna ċ-ċensura, nista' nibqa' sejjer. U m'għandniex niddejqu nesploraw aktar, bħal pereżempju l-idea ta' ministri teknokratiċi. Għandna nikkonsidraw l-introduzzjoni ta' sistema illi permezz tagħha il-Prim Ministru ikollu s-seta li jaħtar esperti biex imexxu f'ċertu oqsma u għal żmien definit. Hemm ħafna xjinat. Żgur mhux ħanaqblu fuq kollox, li ma naqblux ma ddejaqnix. Għax ħafna drabi hemm joħorġu l-aħjar elementi li ddejjaqni l-ipokrezija. L-ipokrezija ta' min jgħid mod u jagħmel mod ieħor. Għax kif jista' il-Partit Nazzjonalista jittieħed bis-serjetà meta jitkellem fuq il-governanza, meta fi żmien li kienu fil-gvern kont tqum avukat u torqod imħallef. Meta kienu joħorġu maħfri presidenzjali lill-akbar traffikanti ta' droga. Daqskemm jistgħu jittieħdu bis-serjetà fuq l-ambjent in-nazzjonalisti. Il-kritika ma ddejjaqnix. Anzi, jien l-ewwel wieħed nikkritika fejn jkun hemm bżonn. Irridu nisimgħu il-kritika ġenwina mhux biex nisimgħu imma naġixxu. Imma żgur mhux se naġixxu fuq il-passi tan-nazzjonalisti illi meta kienu fil-gvern b'deċiżjoni politika tefgħu medet sħaħ tartijiet u diżett tal-iżvilupp. Da mhux l-istil tagħna. Magħna taf fejn int. Taf fejn int fuq it-trasport u l-infrastruttura. Ma ċirridu nistennew il-Papa jew ir-Reġina biex naraw erba' toroq ġodda u dan ukoll l-ambjent. Għax inqas traffiku jfisser inqas tniġġis. U inqas tniġġis ifisser arja aktar nadifa u inqas mart. Għad baqa' ħafna x'naqtfu wkoll fuq dan ir-rigward. Jien wieħed minn dawk illi nadvoka u rrid nara sistema ta' trasport tal-massa f'pajjiżna. Għax ġenwinament nemmen illi kruċjali biex nagħmlu l-qabża li jmiss. Naf illi għaddejjin studi u naf ukoll illi tal-Partit Nazzjonalista jista' jkun illi joħorġu bil-proposti tagħhom. Ejja nisimgħu, ejja nitkellmu mela le, iżda l-kwistjoni kollha hi lil min taf daw biex iwettaq proġett maġġura ta' din il-kwalità. Hemm il-kwistjoni, il-fiduċja. Jien żgur ma nafdax lil min lesta l-isptar Mater Dei 10 snin tard u nefaq miljuni aktar milli ppjana biex imbagħad jekk ma tridx sibna partijiet minnu b'konkos inferjuri. U hawnhekk irrid nieħu spunt fuq il-qasam tas-saħħa, fuq il-pandemija. Din il-ġimgħa kont disgusta tal-aħħar b'dimostrazzjoni quddiem Kastilja minn fera tal-Partit Nazzjonalista illi bħal donna trid titfa' t-tort fuq il-Prim Ministru għall-inwiet bil-Covid. Assurdità u insensittività li ma bħala. Iżda aħbar valida biżżejjed illi sabet posta f'ċertu ġurnali. Imma mbagħad tiftaħ il-Euronews u tara li Malta konsistentament l-ewwel fejn jidħol it-tilqim u ssib illi l-Maltin huma l-aktar fiduċjużi illi se nirkupraw malajr mill-pandemija.
Imbagħad bir-rispett kollu. Jekk irridu nitkellmu fuq ir-responsabilità politika nitkellmu fuq il-qasam tas-saħħa. Nitkellmu fuq min frott l-inkompetenza tiegħu spiċċajna bisptar mingħajr biżżejjed sodod u l-pazjenti fil-koroduri. Min kien iħallik snin tistenna operazzjoni u bla mediċini. Hemm tidħol ir-responsabilità politika mhux meta għandek gvern illi hu mfaħħar għal mod kif mexxa fil-pandemija. U forsi hawn min ġenwinament illum jgħid li isma' dak għadda u mar. Il-kont minn snin fil-gvern. In-nazzjonalisti għandhom kap ġdid u qiegħed paġna ġdida. Imma dana bħal meta għandek karozza. Forsi x-xufier ġdid. Imma mbagħad tħares fil-mera. U malajr tara u tinduna illi fuq wara għatem l-istess nies. Għadhom hemm fil-Parlament. U għadhom hemm minn wara l-kwinti bir-remote control f'idejhom. Għax veru forsi għandek ix-xufier ġdid, imma jdeħ mhux fuq l-istering qegħdin ta'. Ideħ marbutin wara daru u l-istering qed imexxuh l-istess klikka illi donna irxoxtat mill-ġdid taħt Bernard Grek. L-aħħar paġna din mela paġna ġdida. Dan l-aħħar l-istess klikka donna qabdet mal-kundizzjonijiet tax-xogħol. Għax hekk m'għandhom xejn, għandhom il-wiċċ. U jekk għandhom memorja qasira, malajr infakruhom min daħħal il-prekarjat u min kien l-aġent tal-prekarjat f'pajjiżna. Qed ikejluna b'xi birhom. Infakruhom min saraq il-btajjel pubbliċi li jaħbtu fil-weekend. Min ħalla il-ħaddiema tal-kuntrattur jaħdmu spalla ma' spalla mal-ħaddiema tas-servizz pubbliku jitħallsu inqas minnhom. Min ċaħħad id-dritt fundamentali ta' sħubija f'union lil tant korpi dixxiplinati. Min ħalla l-persuni b'diżabilità d-dar u l-dawk il-ftit illi rnexxilhom isibu xogħol ħadilhom mill-pensjoni. X'differenza? Illum mhux tal-li indirizzajna dan kollu, tal-li daħħalna miżuri bħal child care b'xejn, bħal in-work benefit illi permezz tagħhom kulħadd seta' jimxi l qudiem. Imbagħad jgħidulek illi tlifna r-ruħ soċjali. Mela ma baqax nindirizzaw, mela m'hawnx maħniex konxi li hawn min qed ibati min għadu għaddej minn żmien diffiċli. Iżda għall-ħaddiema bidi fuq qalbi ngħid illi partit wieħed dejjem kien u dan hu biss il-Partit Laburista. Issa huwa sta għalina li niġġieldu ma' żminijiet, li nlaħqu mal-futur tax-xogħol, ma' forom ġodda ta' impjiegi li qed jinħolqu kull ma jmur jiddependu dejjem aktar mill-użu tat-teknoloġija. Irridu nitkellmu fuq kunċetti ġodda. Irridu nitkellmu pereżempju fuq l-idea ta' sħubija mandatorja fi trade union. Għandna nikkonsidrawha din. Waħed jista' jargumenta li għandek tipproteġi wkoll id-dritt illi ma tissieħibx f'union u dan jista' jsir. Jista' jsir billi pereżempju min jażel li ma jidħolx. Ikollu jħallas miżata fis-sena illi tmur f'fond apposta amministrat mill-imsieħba soċjali biex iħarsu l-kondizzjonijiet tax-xogħol. Dan suġġett kontroversjali veru, ma aħna qatt ma ddejjaqna mill-kontroversja, ma ddejjaqniex nitkellmu fuq tibdil fil-liġi tal-IVF, fuq il-morning after pill, fuq il-kannabis mediċinali, issa fuq il-kannabis rekreazzjonali, u dan ukoll jiddistingwina. Nistgħu ma naqblux. Imma jien nemmen illi dan is-suġġett ukoll issa wasal biex jitlaq fuq l-aġenda nazzjonali u nemmen li l-Partit Laburista għandu jkun parti sħiħa minn dik id-diskussjoni. Però fuq ħaġa waħda naqblu żgur. Fuq l-imħabba għal pajjiżna. U l-imħabba għal pajjiżna ma tfissirx li naħsbu li Malta ċentru tad-dinja, jew li kollox tajjeb jew li m'hawnx nirranġaw, imma tfisser it-tolleranza. Li fejn ma naqblux nikkritikaw l-idea jew l-emil, mhux nattakkaw il-persuna. Xi ħaġa din li n-nazzjonalisti għadhom qatt ma rnexxilhom jifhmu jħadnu, jattakkaw u jintimidaw lil kull min ma jaqbilx magħhom. Ħabs għal dak u ħabs għal ieħor. Hekk magħhom. Imma mbagħad għaddejju id-dritt ta' smigħ xieraq, għax il-rule of law għalihom għala kart jażlu minn fuq il-menju fejn jaqbillhom. Dan jiddistingwina. Konvinzjoni, mhux konvenjenza. L-imħabba fuq il-mibeda, l-imħabba lejn il-batut, lejn il-mobilità soċjali. Li tieħu gost bil-ġid, mhux tifraħ bid-deni. L-imħabba li tfisser illi ma tkunx tard kif kien il-Partit Nazzjonalista fuq id-drittijiet ċivili, fuq l-ugwaljanza, fuq is-sem tan-nisa fil-politika, għax ejja nfakru kellu jkun gvern laburista illi ta' id-dritt tal-vot lil kulħadd, kellu jkun gvern laburista illi jaħtar l-ewwel u t-tieni President mara, li jaħtar l-ewwel Kummissarju Ewropew mara
u issa illi se jassigura ugwaljanza fil-Parlament. L-imħabba li tfisser li tibża għal pajjiżek mhux iżżebilħu ma' kullimkien, li tkun gburi b'pajjiżek mhux tistħiħ jew tibdlu, dan hu li jiddistingwina għax magħna taf fejn int. Nistgħu ma naqblux fid-dressing room, imma meta noħorġu hemm barra aħna l-kol tim wieħed, tim Malta. Grazzi ħafna. Grazzi kbira, dak kien is-sindku, l-avukatu sindku tal-Imtarfa Daniel Mikallef insejjaħ issa sabiex nisimgħu id-diskors tal-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, Familja u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon. Bonġu lil kulħadd, grazzi Prim, grazzi lilkom preżenti u grazzi wkoll lil dawk kollha illi qed isegwuna. Il-Malti jgħid illi l-bieraħ taru mar. Imma l-bieraħ kienet ġurnata sinifikattiva ħafna għalina tal-Partit Laburista. Il-bieraħ kien il-Jum Internazzjonali tal-Ġustizzja Soċjali u aħna dak il-partit illi twelidna, li kbirna, li jgħexna u gvernajna u dejjem ħallejna il-ġustizzja soċjali tkun l-ewwel għalina. Il-ġustizzja soċjali mhijiex illi ġġib il-kulħadd l-istess, imma hemm żewġ prinċipji kardinali. Li kulħadd ikollu l-opportunità u l-okkażjoni illi jimxi l-potenzjal kollu tiegħu u illi ukoll int min int li ma jileta tiegħek tgħix f'ħajja diċenti. Il-ġustizzja soċjali hija t-tixrid tad-dawl fejn hemm id-dlam. Infakkar Partit Laburista, edukazzjoni b'xejn, edukazzjoni obbligatorja sa ċertu età. Xaw ikbar li jista' jagħti ċans bniedem jiżviluppa ikbar mill-edukazzjoni. Itfisser ukoll id-dritt ġustizzja soċjali li kulħadd isemma leħnu. Ma jiddependix fuq kemm għandek u m'għandekx proprjetà, li kulħadd isemma leħnu u kulħadd ikollu sem daqs ħadd ieħor fejn jidħlu d-deċiżjonijiet. Semmihom qabli dan. L-ewwel Ministru, l-ewwel Kummissarju Ewropew, l-ewwel President u issa rappreżentanza xierqa għaż-żewġ sessi. L-ugwaljanza bejn is-sessi hija wkoll ġustizzja soċjali. U nfakkar hawnhekk il-kif mxejna bħala Partit Laburista f'dan it-triq. It-ħaddiem u benefiċċji lil ħaddiem li jkun stmat indaqs, li jkun stmat indaqs u jekk illum ix-xita u taħdem barra, titħallas xorta. Fi żmien ħadd ieħor jekk inti qiegħed barra taħdem xogħolok barra u x-xita jibgħatek id-dar u ma jħallsekx. Dak huma għalhekk aħna daħħalna minimum wage, ġimgħat 40 siegħa. U riċentement rġajna żidna il-ġranet tal-leave għal quality time. Ġustizzja soċjali tfisser li tgħin fatwalment, mhux li tparla, li tkun hemm u lest u toħroġ idejk mingħajr ma tiġġudika. Tkun xi tkun l-età tiegħek. Children's allowances għat-tfal, child bonus, okkażjonijiet ta' grants għal min jadotta minn pajjiżna u minn barra. Bqajna minkejja l-pandemija nimxu fit-triq tal-ġustizzja soċjali. U mbagħad għall-anzjani kien dal-partit li daħħal pensjonijiet għal kulħadd. U le, mhux veru. Ma nefquhomx għall-imbit kif kienu jbeżżawhom jgħidulhom ħadd ieħor. Pensjonijiet kienu hemm u għadhom hemm biex jiggarantixxu illi wieħed għandu livell ta' ħajja. U ma nistax hawn ma nfakkarx illi għas-sitt darba wara xulxin dan il-gvern rġajna tajna żieda oħra lil pensjonanti. Ġustizzja soċjali li ma tbeżżax. Billi tbeżża kienu anke l-edukazzjoni, kien hawn żmien jien forsi naqa' dinożawru issa. Meta kien jgħidulhom le x'titgħallem tikteb u taqra. Biex toqgħod taqra l-kotba ħżiena, nassigurakom illi min tgħallem jikteb u jaqra mhux kollha marru l-infern.
mhux kollha. Li tagħti libertajiet ċivili. Libertajiet ċivili li qabel ma tela gvern Laburista konna l-aħħar fl-Ewropa. Illum fuq quddiem net. Tajna dak li huwa dritt għal unjoni ċivili morna l-żwieġ bejn is-sessi. Ifisser ukoll il-ġustizzja soċjali illi tkun lest li tagħti t-tieni ċans. Illi tkun qiegħed hemm mhux biex tiġġudikah, imma biex tgħin lil min għandu bżonn it-tieni ċans. L-iktar ħaġa faċli toqgħod relaxed fuq poltruna mhux it-tortijak ħi. Missek ma għamilx hekk. Le. Ma għamilniex hekk u dal-gvern dejjem irnexxielu jagħmel il-ġustizzja soċjali. Nixtieq nirrakkonta llum żewġ episodji. Wieħed minnhom forsi l-prim insieħ. Ilu naqata żmien, jien wieħed li ndum il-Parlament, ġeneralment ma ddejjax. Nieħu x-xogħol miegħi immur id-dajr biex xi kont qed tagħmel 3 sigħat sħaħ. U darba ħireġ il-barra, kif jagħmel kulħadd meta jibda l-aġġornament. U għam jitkellem il-Prim Ministru. Dak iż-żmien konna backbenchers naħseb it-tnejn. U l-ewwel kliem li qal kien ġustizzja soċjali u valuri soċjalisti. Fes-soltu kulħadd jitlaq fis-7, dakinhar bqgħet nistennieh u għadni niftakar il-kliem eżatt li qedlu. You were music, sweet music to my ears. Illum taf x'ngħidlu mhux music to our ears u provajt femminna taħt it-tmexxija ta' Roberta Bela mhux indoqqu l-mużika imma ngħinu n-nies jisfnu, ngħinu n-nies joħorġu hemm barra, ngħinu n-nies intuhom kuraġġ. Verament, prim, żammejt kemmtek. Ngħidha għax rajta bil-fatti. Ukoll ġustizzja soċjali tfisser illi inti tħares il-qoddim u mhux lura. Li tkun ottimist. Illi tagħti t-tieni ċans. Il-dawk illi kienu l-ħabs illum nissussidjaw aħna bħala gvern u ngħinu il-min joffri servizz għal dawk għat-tranzizzjoni. Il-min għandu vizzju ta' droga, ennieħu kollu ħanejnuh u taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru se jinfetaħ ċentru għar-reabilitazzjoni ta' droga. Il-min fallilu żwieġ min jien biex niddetta kif irid jgħix ħajtu. Min hu aħna il-politiċi ngħidu le, m'għandekx ċans ieħor, daħħalna d-divorzju. U għamilna ferm u ferm iktar minn hekk. Nixtieq ngħid illi aħna magħna semmija kulħadd jaf fejn int, jien ngħid mhux kulħadd jaf fejn int biss. Aħna magħna you know what we stand for. Aħna we stand għal ġustizzja soċjali. Li taf fejn int magħna tajjeb, imma li taf x'aħna u x'lesti ngħinu huwa akbar. Għax bil-paroli huwa dejjem faċli, bil-paroli tajt ħafna. Li nkunu hemm għan-nies, kemm importanti li nkunu hemm għan-nies. Kienet sena diffiċli. Naħseb prima u min jgħid Roberta Bela kemm kien sfortunat. Jien taf x'ngħid? Kemm kienet fortunata Malta illi kellna gvern laburista jmexxi dal-pajjiż u kemm ma konna iktar fortunati illi kellna Prim Ministru illi jħoss is-soċjal f'qalbu. Għax dak jażilna lilna dejjem għażilna. U importanti illi hawnhekk aħjar niskuża ruħi mill-ewwel ma' min iżomm mal-Man United, all right? U rejna dal-aħħar 13 xahar illi huma x'inhuma ċirkostanzi. Anke jekk xi ħaġa li qatt ma kien joħlom biha. Kif jgħidu tal-Liverpool taħt il-Labour, you will never walk alone. Huma x'inhuma ċirkostanzi bi gvern laburista maħnis se nħalluk waħdek, maħnis se niċħduk. Ma nemmux f'dak, nemmnu f'affarijiet oħra. U forsi konna għadin użawru ħaristit lura. Imma huwa importanti li l-ġustizzja soċjali tibqa' l-mażra tagħna. Il-mażra tagħna mhux fis-sens li ma nimxux, anzi, id-daj se jantu għall-petrol u mad-diesel u żejt u naqtfu wkoll jekk hemm bżonn. Imma kemm huwa importanti illi ikonna xi ħaġa illi tankrana, illi meta jiġi l-grigal ġo wiċċna u meta jibda ġej itigna mill-pruwa, hemm xi ħaġa soda illi żommna mwaħħlin mal-art. Il-mażra tagħna il-ġustizzja soċjali. Il-ġustizzja soċjali trid tibqa' tkun il-pern u l-ħidma ta' dan il-partit.
U forsi nieqaf dinożawru nħares ftit il-qudiem. X'għamilna riċentement? Bħala Ministeru nitkellem fuq soċjal biss 4 skemi. 4 skemi, 50 jiem it-targetjati mirati preċiżament għal vulnerabbli, għal persuni b'diżabilità, għal persuni li kellhom kundizzjoni medika, għal persuni illi ma kellhomx min joqgħod ma' tfal tagħhom u rridu allura n-nisa jibqgħu id-dar. U mhux dak biss, bqajna xorta nagħtu żidiet prejn. Daħħalna bonuses ġodda minkejja kollox. Minkejja kollox. U ektar minn hekk illum anke naħsbu kif ħanassiguraw il-futur. Miżura li semma l-Prim Ministru l-ħadd li ġej qed inħarsu l-futur ta' nies li għadhom ma waslux għall pensjoni imma li qed ngħidulhom mal-Labor you will never walk alone. Pandemija u mhix il-pensjoni tiegħek se nħarsu lilkom. Wasal biex nagħlaq. Jiena l-ewwel nett nirringrazzja lilkom ma nixtieq fl-aħħar mill-aħħar verament inwassal messaġġ ċar. Kemm urejna kemm aħna sodi fil-passat, daqshekk ieħor nkunu sodi fil-futur. Smajt il-Prim dakinhar jitkellem fuq il-ġustizzja soċjali. Dal-aħħar sena u xarejn warajtu jwettaq il-ġustizzja soċjali. Veru neqret Prim jien. Imma li teqret mhux biżżejjed li ssib Prim Ministru illi jifmek, illi bħalek iħoss ir-ruħ soċjali, illi bħalek jemmen fil-ġustizzja soċjali, illi bħal kulħadd ridu nħarsu once again. Huma x'inhuma ċirkostanzi taħt il-Labor bħala parti minn Tim Malta taħt it-tmixxija ta' Robert Abela, you will never walk alone. Grazzi ħafna u nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb. Grazzi, dak kien il-Ministru Michael Falzon. Nixtieq nagħmel korrezzjoni. ċkejkna l-ewwel kellim li kellna magħna fil-fatt minn hawnhekk insellem il-ħabib tagħna Daniel Mikallef. Però l-ewwel kellim li kellna magħna kien l-avukat u s-sindku tal-imtarfa Daniel Attart. Grazzi u nsellmu il-ħabib tagħna Daniel Mikallef ukoll. Wasal issa il-ħin sabiex nisimgħu id-diskors tal-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Nselmilkom, grazzi ta' din il-merħba sabiħa. Dil-ġimgħa għamilt domanda li l-nifsi. Għaliex jien fil-Partit Laburista. U nemmen li d-domanda xi darba jew oħra. Intom kollha li qegħdin hawnhekk, intom kollha li qegħdin issegwuna. Saqsejtu lilkom infuskom dil-istess mistoqsija. Għaliex aħna fil-moviment Laburista. U inħares lejk Oliver, inħares lejk Jorvin, Matthew, lil kull min qiegħed hawnhekk. U għandi dubju li r-risposta għal dik id-domanda bejnietna l-koll taqbel. Il-ġustizzja soċjali. Kollha kemm aħna nemmnu fil-ġustizzja soċjali. Qaqqad magħha it-tieni prinċipju katina magħha li jitwielet mill-ġustizzja soċjali dak tal-ugwaljanza. Kollha kemm aħna nemmnu li l-bniedem ħaqqu id-dinjità li tixraqlu. Ibda mill-kundizzjonijiet tax-xogħol. Imxi lejn id-drittijiet ċivili. Imxi lejn id-dritt li għandek li tħobb lil min trid, li tibni familja ma' min trid. Li tista' tiżżewweġ lil persuna anke jekk tal-istess sess. Li koppja tal-istess sess għandha dritt ukoll li tadotta tarbija, li tadotta wilt li jiġi parti mill-familja tagħha. Dawk huma l-prinċipji ewlenin li jitwildu mill-eruq tagħna. Id-dritt tal-libertà ta' espressjoni wiesa, mhux imxekkla. Sal-aċċess għas-servizzi essenzjali b'xejn bħal l-edukazzjoni u s-servizz ta' saħħa tal-aqwa kwalità b'xejn. Dawn il-prinċipji huma dawk li jagħmluna minn aħna. Prinċipju ieħor sagrosant li jitwielet mill-prinċipju ewlieni tal-ġustizzja soċjali huwa li kull persuna, kull wieħed u waħda minnkom, kull persuna li qed tgħix f'dan il-pajjiż, kull Malti, kull Awċi, għandu dritt għal saqaf fuq rasu.
għad-dritt tar-residenza. Kif ukoll illi kull persuna għandha dritt li wara li tħallas l-ispiża tar-residenza tagħha jiġifieri jekk qed tikri naqqas l-ammont ta' kera u jrid jifdallek f'idejk ammont ta' disposable income, jiġifieri ta' flus li jifdlu f'idejk wara li tkun ħallast l-ispiża tal-akkomodazzjoni li jkun biżżejjed biex intom tgħixu ħajja xierqa, livell ta' ħajja li huwa wieħed xieraq. Pajjiżna, Malta tagħna u dex tagħna, miżgħud b'xieda ħajjin ta' nies li jistgħu jitkellmu persuna dwar ir-rivoluzzjoni li l-Gvern Laburista għamel tul is-snin fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali. Tal-bidla kbira biex in-nies inħarġu mill-kerrejiet u ingħataw akkomodazzjoni diċenti. Semmejt il-kelma kerrejiet, forsi mużajċ l-aħjar kelma. Missieri Sikwiti fakkarni li trabba f'Remissa. U ħbib tiegħi mhux tant snin ilu dan. Kien biss il-Gvern Laburista mmexxi mill-Perit Mintoff li qala lil din il-familja minn ġewwa Remissa u ta' akkomodazzjoni riċenti. Dan huwa li dejjem emmen fih il-Gvern Laburista. Iż-żewġ prinċipji fil-housing, id-dinjità u s-serħan il-moħħ. U nistqar magħkom illi iva dan il-Gvern għandu l-aktar pjan holistiku għal dan is-settur illi qatt kellna f'dan il-pajjiż. Pjan li ma jħares biss lejn element wieħed ta' din ir-realtà li qegħdin ngħixu flimkien. Imma li jara s-settur tal-housing b'mod ġenerali minn aspetti varji u li jagħti soluzzjoni għal kull ċirkostanza. Pjan li fuq kollox dal-Gvern semmija Michael ukoll għandu il-kredibilità biex iwettqu. Inut li titkellem, tista' titkellem tgħid kemm trid. Il-kliem faċli. Daqstant ieħor li kliem jista' jtil fl-arja. Dal-Gvern għandu l-kredibilità li jwettaq. U għalhekk li ħbib tiegħi il-kliem irid jintrifet mill-fatti. U se nitkellem magħkom u se ngħid x'inhuma l-isfidi. Imma mbagħad se nitkellem ukoll dwar is-soluzzjonijiet, dwar xi pjan għandna. Dwar kif il-kliem, dwar kif l-isfida iddawwarhom f'soluzzjonijiet li huma konkreti. X'qegħdin nagħmlu? X'qegħdin nagħmlu llum? X'għamilna l-bieraħ, x'qed nagħmlu llum u se nkunu qegħdin nagħmlu fil-futur. Il-fatti, meta qed nitkellmu dwar il-housing. Pajjiżna ftit anqas minn 80% huma sidien ta' darhom. Dak huwa fattur illi jagħmellek ħafna kuraġġ. Tħares lejn pajjiżi Ewropej oħrajn, tħares lejn x'inhija l-medja ta' homeowners fl-Unjoni Ewropea, pajjiżna qiegħed sew il fuq mill-medja ta' dawk li huma sidien ta' darhom. Inħares lejn fost oħrajn pajjiż ġgant. Anka għal dik li hija l-ekonomija, l-Ġermanja. Għandek biss 52% ta' ċittadini temmek li huma sidien ta' darhom. Pajjiżna iqarreb 80%. Meta tħares ukoll kemm mit-80% ta' persuni li huma sidien ta' darhom f'pajjiżna għandhom loan jew le tara li 60% tas-sidien ta' djar f'pajjiżna m'għandhom self. Dawn huma kollha fatturi li huma pożittivi. Xemmint jien bħala li għandu jkun il-prinċipju ideali meta titkellem dwar il-housing. Dak li hu ideali lan li rridu kemm jista' jkun nimmiraw għalih huwa li kull persuna tingħata kemm jista' jkun inċentivi biex issir sit ta' dara. Dak huwa dak li jien nemmen fih li huwa l-iprem soluzzjoni li inti tkun sit ta' darek. Dan se nkomplu ninċentivawh. U x'għamilna? X'għamilna f'dawn l-aħħar snin mill-2013 sal-lum biex komplejna ninċentivaw lin-nies li flok jaqgħu fis-settur tal-kera imorru għax-xiri tar-residenza tagħhom. Nidejna skemi, budget wara budget u anke fost is-sena illi jiffrankaw lil eluf ta' żgħażagħ
u familji ġodda eluf ta' euro f'taxxa meta tiġi biex tixtri l-proprjetà tiegħek, skemi bħal dawk tal-first time buyers, skema bħal tas-second time buyers ukoll, skemi oħrajn li nidejna matul iż-żmien. Din skema li għamlet differenza kbira għax meta inti tiġi biex tiffirma l-kuntratt tiegħek tista' anzi tiffranka tant eluf li naturalment jagħmlu differenza kbira meta inti qiegħed tibni familja tkun għadek żagħżugħ ħireġ mill-università, dħalt fid-dinja tax-xogħol u qed tifranka tant u tant eluf meta xtrajt il-proprjetà tiegħek. Din hija waħda mill-iskemi ewlenin li nidejna. U mbagħad għax aħna ngħixu man-nies u semmija Michael kemm aħna viċin in-nies. Rajna hemm realtajiet oħra. Realtajiet li nista' ngħid għalih jgħixthom ma' nies fil-ħajja professjonali tiegħi ta' il-fuq minn 40 sena illi ikunu miż-żewġin, ikollhom diffikultajiet fil-ħajja ta' żwieġ tagħhom u jkollhom proprjetà waħda, id-dar ta' żwieġ, id-dar residenzjali tagħhom. Tiswa 200,000 euro, fuqha jkollhom self ta' 80,000 lill-bank, jiġu biex jisseparaw, jaqtaw il-loan mela 200,000, tajt minnu 80,000 fadallek 120,000 euro. 120,000 euro nofs imorru għal-parti fi żwieġ, in-nofs liħor imorru għal-parti l-oħra fi żwieġ li jfisser li jkollok 60,000 euro fidejk. 60,000 euro l-kol kemm aħna nafu li dar ma tixtrix. Mela dak huwa l-ar xenarju fejn inti tkun sitta darek. U f'mument partikolari spiċċajt minn tis-sitta darek. Ma tistax tkun sitta darek. Filli qed tgħix f'residenza li hija dinjituża f'daqqa waħda minħabba ċirkostanzi u d-diffikultajiet tal-ħajja li kull wieħed u waħda minna ma nafux li għada jew pitada jistgħu xolqtu lilna wkoll, tista' tispiċċa mingħajr saqaf fuq rasek. Dawn huma r-realtajiet li ħadd ieħor kien jaf li jeżistu, imma laqajnejh għalihom. Aħna m'għamilniex hekk. Ħsibna fuq din ir-realtà li kien hemm ħafna u ħafna nies qed jgħidulna m'għandi 43 sena, 44 sena. Għandi diffikultajiet biex nieħu loan. U se nispiċċa jew naqa' fis-settur tal-kera u qed nixħed ta' kull xahar tant mijiet ta' euro f'but li mhuwiex tiegħi, jew se jkolli mmur ngħix mal-ġenituri tiegħi u jien ma nixtieqx li nerġa' mmur lura ngħix għal diversi raġunijiet mal-ġenituri tiegħi, jew se jkolli nara x'nagħmel. U ma nafx se naqbad nagħmel. Ma nafx se naqbad nagħmel. Dawn huma realtajiet li smajna mingħand in-nies li ltqajna magħhom mhux darba u tnejn. U x'għamilna allura? Nidejna l-iskema tal-equity sharing fejn il-Housing Authority, il-Gvern jiġifieri, jidħol bi sħab miegħek fix-xiri ta' proprjetà ġdida, il-bank ikun biftehim mal-Housing Authority jista' javvanzalek self, u mbagħad wara medda ta' snin li tkun komda għal min qiegħed iħallas dak il-loan, jiġifieri min ikun qiegħed dak l-individwu li qed jixtri d-dar, ikun jista' jixtri lura b'kundizzjonijiet favorevoli, b'kundizzjonijiet komdi, is-sem liħor mingħand il-Gvern. U bekk inti tiġi s-sit tal-proprjetà tiegħek, is-sit uniku tal-proprjetà tiegħek. Dak li għamilna. X'rajn iżjed, x'realtajiet rajna oħrajn. Ta' persuni taħt l-40 sena issa li jgħidulek jien nikkwalifika l-loan. Mort il-bank u l-bank għandu biżżejjed biex għandi kondizzjonijiet tajbin, għandi impjek li huwa wieħed tajjeb, u l-bank jista' jtini loan. Imma għandi problema waħda. M'għandix il-10% tad-deposit. Sa kif nafu kollha kemm aħna normalment il-prassi normali hija li mal-konvenju meta inti tiġi biex tiffirma konvenju għax-xiri ta' proprjetà tħallas 10% akkont tal-prezz, on account of the purchase price. Mela għandek dir-realtajiet. Dir-realtà ta' persuni li kieku jistgħu jixtru imma ma jistgħux jixtru għax m'għandhomx il-10% tal-konvenju. U x'għamilna hemmhekk? Hemmhekk ukoll reġa' daħal il-Gvern bis-saħħa tal-awtorità tad-djar u għamilna skema li biha l-awtorità tad-djar tiffaċilitalek loti ta' self biex inti tingħata dak l-10% u x'għamilna hemmhekk l-10%. Kif itihom lura min ikun se jixtri lill-Gvern? Mhux biss ma jħallas imax fuqhom, l-imax iħallsu kollu l-Gvern. Il-bank javvanza l-flus lill-individwu, il-Gvern iħallas l-imax fuq dik il-loan, mhux hekk biss, imma terġgħu tgħid il-Gvern qed jinċentiva lil min jieħu din l-iskema li jekk inti tħallas dawk it-10% lura qabel iż-żmien mhux talli ma tħallas imax,
talli tingħata lura parti mill-kapital. Dan għax nifhmu r-realtajiet. U r-realtajiet aħna ħbib tiegħi qatt m'għadna li huma perċezzjoni bħal qatt m'għadna li l-faqar huwa perċezzjoni. U għalhekk li meta inti tkun idek fuq il-polz tan-nies, tar-realtajiet mhux titfaħħhom taħt it-tapit, mhux twarrabhom, imma taġixxi dwarhom. U x'għamilni iżjed ħbieb tiegħi? L-ikbar proġett ta' housing soċjali u affordabbli li qatt kellu dan il-pajjiż. Tafu kemm investejna? Il-fuq minn 100 miljun euro. U tafu kemm se nibnu appartamenti? 1700 appartament. Għaliex dan huwa gvern li jemmen li dritt għal housing soċjali u affordabbli huwa ċavetta għal mobilità soċjali. Il-prinċipju ieħor li huwa wieħed mill-4 prinċipji ewlenin li fuqhom huwa mwaqqaf dan il-moviment. Id-dritt tal-mobilità soċjali, u ma nitkellemx fuq biss fuq prinċipju, imma dritt jien ma nħares lejn mobilità soċjali bħala biss prinċipju, imma dritt li inti jista' jkun li twilit iben ta' persuna li għandha impik modest, imma għandek kull dritt fil-ħajja li tavvanza u li tilħaq f'kull skaluna tas-soċjetà li inti tkun ħdimt għaliha u li tingħata kull opportunità. U għalhekk il-housing soċjali, id-dritt tal-housing soċjali u affordabbli għatik din iċ-ċavetta. Mill-banda l-oħra, id-dritt ta' housing u affordabbli u soċjali irridu nifmu li mhuwiex dritt perpetwu, huwa dritt għal meta inti għandek bżonn. Li l-istat qiegħed hemmhekk għalik fil-mument li int għandek bżonnu. Li f'mumenti fejn jista' jkun għaddej mid-diffikultajiet varji li tista' toffri l-ħajja. Sibt li l-gvern li qiegħed hemmhekk għalik u li tak iċ-ċavetta ta' post dinjitus li fih inti tista' tgħix. Biex imbagħad jiena nemmen illi kulħadd għandu l-ambizzjoni fil-ħajja li jimxi l qudiem imma rridu nkunu hemmhekk aħna biex nagħtu dik il-cushion soċjali u għandek ukoll realtajiet ta' persuni li forsi minħabba mart, forsi għaliex jagħmlu x'jagħmlu ma jistgħux javvanzaw il qudiem fil-ħajja u hemmhekk li aħna bħala gvern irridu nkunu wara dawn in-nies u ma nħalluhomx waħedhom. Dak huwa x'għamilna aħna biex ninċentivaw in-nies li jmorru għas-suq tax-xiri ta' proprjetà li kulħadd isir sid daru. Nsellem minn hawn il-ħidma tal-Ministru Rodrik Galdes għaliex verament qed jaħdem mill-qalb f'dan is-settur u qed naraw ir-riżultati konkreti. Imma wkoll hija realtà li għandek faxxa ta' nies illi tagħmel x'tagħmel minħabba ċirkostanzi partikolari ma jkunx possibbli għalihom li jsiru sidin ta' darhom. U li għalhekk bil-forsi rid ikollhom imorru fis-settur tal-kera li jikru ta' kull xahar ta' kull sena mingħand sit ta' proprjetà is-saqaf fuq rashom. U x'għamilna hemmhekk ukoll ma qadniex lura għadna din realtà li ma teżistix jew li mhijiex realtà li hemm persuni li qed ibatu biex ilaħqu mal-kera. Kieku għamilna hekk konna nkunu insensittivi u insensittivi żgur li maħniex. X'għedna? Qed hemm realtà ta' persuni li l-ammont ta' kera li qed iħallsu dawk il-kirjiet jiġifieri ta' wara l-1995 li l-ammont ta' kera li qegħdin iħallsu mhuwiex biżżejjed biex iħallilhom dak id-disposable income fl-aħħar tax-xahar li bih ikunu jistgħu jgħixu ħajja diċenti. Dik mhijiex xi ħaġa li gvern bruħ soċjalista jista' qatt jippermetti jew jagħlaq għajnejh għaliha. X'għamilna? Nidejna skema magħrufa bħala l-Housing Benefit Scheme li tħares lejn żewġ kriterji. L-ewwel darba tħares lejn żewġ kriterji. L-ewwel wieħed x'taqla inti? L-inkam tiegħek, id-dħul tiegħek mix-xogħol mill-ġob li inti għandek. X'qed taqla?
Imma mbagħad tara t-tieni kriterju. Meta tqis x'qed tħallas bħala kera, x'jifdallek f'idek fl-aħħar tax-xahar. U l-benefiċċju, nippreferi nuża l-kelma benefiċċju aktar milli sussidju, il-benefiċċju li inti titħallas li ammonta għal eluf ta' euro fis-sena. Għal kull persuna, għal kull kerrej, għal kull inkwilin, jitqies skont żewġ kriterji. Xi dħul għandek inti u xi rid jifdallek f'idejk biex tgħix livell ta' għajxin diċenti. It-tieni bidla li għamilna fis-settur tal-kera kienet li rregolajna s-suq tal-kirjiet wara l-1995. U għax qed insemmi kull darba din id-data 1995 għaliex Ġunju 95 hija id-data li minn hemm il-qudiem is-suq tal-kirjiet ġie liberalizzat. Jiġifieri li inti il-kera, il-kuntratt ta' kera jiġi miftehjem bejn is-sit u l-inkwilin skont il-kundizzjonijiet li jiftehmu bejniethom fil-kuntratt. Li jfisser fost oħrajn li meta tiskadi l-kirja, l-inkwilin, jiġifieri min qed jikri, irid joħroġ mill-post jew il-kera tiżdied skont ma jiddeċiedi s-sit fost oħrajn u għalhekk x'għamilna. Hemmhekk ukoll ftit ta' xhur ilu illeġiżlajna u tajna żewġ prinċipji. L-istabilità, illi inti min qiegħed jikri għandu stabilità li jaf it-tul tal-kuntratt ta' kera, jaf ukoll ċertu kundizzjonijiet li joħorġu minn dik il-kirja x'kienet ir-realtà. Dik ir-realtà li smajna minn għand in-nies. Kellek nies li qed jgħixu minn ġobba Galja. Kemm iltqajt ma' nies li jgħidu astemmen jgħidulek ara illum qed ngħixaw. Għada rrid nippakja. Għax olli l-kera b'tant is-sit u ma niflaħix iżjed. Ma niflaħx inħallas 800 fix-xahar kera meta jien għandi tant qilieħ mix-xogħol. Ħajkolli nippakja u nimxi lejn appartament ieħor. U terġa' tkellimhom 3-4 xhur wara u jgħidulek l-istess ħaġa. Se jkolli nerġa' nippakja u nfittex x'imkien ieħor għax ma nistax illaħħaq mal-kirja. Dawk ir-realtajiet li rajna. U għal daqstant bil-emendi li għamilna riċentement għajna dik l-istabilità qatt magħha il-kumpens li joħroġ mill-Housing Benefit Scheme u hemmhekk nemmen ukoll indirizzajna b'mod sod din ir-realtà dejjem biex niżguraw li kulħadd ikollu a decent disposable income. Stabilità u serħan il-moħħ. Ħbib tiegħi imma mbagħad jifdal dik il-problema ħansejħelek jew realtà aktar milli problema li ebda gvern tul is-snin ma rrid jindirizza b'serjetà. Dik tal-kirjiet ta' qabel l-1995. Mustu noqgħod nidħol hawnhekk fit-teknikalitajiet ta' kif jaħdem is-suq tal-1995, imma tajjeb li nispjega forsi punti żgħar biex nifhmu aħjar il-fejn sejrin. Qabel in-1995 kellek sitwazzjoni fejn tidħol f'kuntratt ta' kera, jimlilek is-sit, jimlilek il-pitazz, dak il-pitazz żgħir għal min għandu kirja li hija protetta ta' qabel in-95 jifhimni, kirja li sa aktar irċevuta. U minkejja tul li jiftehmu bejniet u ngħidu fin-1960 u fin-1970 u fin-1980 inti ftemt kirja, kirja ta' sena, awtomatikament tiġġedded fit-tmiem ta' dik il-kirja ikollok dik li tissejjaħ rilokazzjoni, jiġifieri il-kirja tiġġedded u s-sit ma jistax iżidlek il-kera. Dik xtejt il-liġi. Imma mbagħad kellek fenomenu ġdid li twieled fis-sena 2000 fejn kellek deċiżjoni tal-qrati tagħna li qalet isma' tgħid il-liġi, dik il-liġi ma tiswix għaliex qed tikser id-drittijiet tas-sit. Għaliex ma jistax ikun li sit ta' proprjetà privata titteħidlu mill-istat, mill-gvern, tingħata l-ċittadin privat ieħor u ta' dik il-proprjetà jkun qed jirċievi 15 lira Maltin dak iż-żmien, 10 liri Maltin, ġieli inqas rajt irċevuti tal-kera binqas. U l-qorti fis-sena 2000 qalet ma jistax ikun. Din liġi ma tiswix. X'qalet ukoll il-qorti lura fis-sena 2000 ġiet nitkellmu 21 sena ilu. Qalet ukoll li s-sidien ta' proprjetà privata, ġifieri min għandu proprjetà privata, il-pis tal-housing soċjali għandu d-dover li jerfgħu flimkien mal-istat, flimkien mal-gvern, sabiex jgħinu
Ġifieri il-gvern u anke ċittadini privati għandhom id-dritt li jagħtu l-kontribut tagħhom għal min jiflaħ lanqas għal min m'għandux saqaf fuq rasu. Qalet ukoll li l-pace li jrid iġorr is-sit, ġifieri s-sit ta' proprjetà li tkun qed tintuża l-housing soċjali ma jistax iġorr pace li hu sproporzjonat, jiġifieri iktar milli jiflaħ. U qalet allura illi għalkemm iċ-ċittadin privat jista' jkun u għandu jgħin fil-problema tal-housing soċjali, irid ikollu kumpens ġust għall proprjetà tiegħu. Dak huma prinċipji issa li twildu 21 sen ilu u llum kollha kemm aħna għandna ngħidu li huma l-fatti li bihom ir-riforma tittimxi l quddiem. X'għamlu ta' qabilna? Fl-2000 twildu dal-prinċipji, 10 snin jittitubaw. Jitkellmu u bħas-soltu ma jagħmlu xejn. Tkellmu ħafna, qalu ħafna u meta ġejna l-konkret tasar u ssib li m'għamlu xejn. U mbagħad fl-2010, 10-11 sena ilu, iddeċidew qalu ħanamlu riforma. Riforma tal-Ministru tal-Politika Soċjali ta' dak iż-żmien ta' John Dalli li ma nafx kemm kien moħħu fil-verità f'din ir-riforma. U għamlu riforma li il-kelma bażwija qasija biżżejjed biex tiddeskrivija. Għaliex x'ħareġ minnha dik ir-riforma? Ħarġu prinċipji li l-qrati tagħna waqqawhom mill-ewwel. It did not withstand the test of time. Mill-ewwel għamlu bidla li l-sidien ifrustratom iktar. U l-inkwilini l-kerrejja iktar ġabithom fi stat ta' inċertezza. U s-sidien x'qalu? X'kienet ir-risposta ta' s-sidien? Taf x'qalu s-sidien? Qalu dak gvern l-amministrazzjoni nazzjonalista ta' dakinhar li jrid jgħaddina biżmien. Għax qalulhom issa raħa tibdew tieħdu kumpens xieraq tal-proprjetà tagħkom, 185 euro fis-sena tagħhom. Dak il-kumpens xieraq. Jiġifieri inti jista' jkollok proprjetà tiswa 250,000 ħalli ma mhux f'estremitajiet. U dak li l-Gvern Nazzjonalista qal li huwa xieraq li jitħallas lis-sit biex jagħti l-proprjetà tiegħu għal housing soċjali kien biss ta' 185 euro. U tiżdied kemm xejn kultant illum hija xi 230 euro fis-sena. Tajjeb illi ngħidu. U hemmhekk ħallit lis-sidini frustrati. X'ħallithom l-inkwilini? L-inkwilini ndunaw min qiegħed fil-kera illi l-periklu li kellhom li jiġu żgumbrati ba' hemmhekk. L-riforma li saret fl-2010 ħallithom f'dak l-istess periklu. Mela flok l-inkwilini nagħta serħan il-moħħ illi mhux se jiġi żgumbrat mill-proprjetà tiegħu, mill-proprjetà li kienet jgħix fiha, dik l-inċertezza żdiedet iżjed għax il-qorti qalet din riforma ma tiswa għal xejn. U hekk ġara. U bdejna naraw tul is-snin. Kawżi fejn minn dil 185 euro fis-sena il-kirja tisplodi l fuq bordni tal-qorti jew persuni jiġu żgumbrati mill-proprjetà tagħhom b'konsegwenza ta' dil-emenda li saret ġara. L-Istat, il-Gvern, intom aħna li mhux bħal ħadd ieħor u tafu għal min qed ngħid inħallsu t-taxxi tagħna u dak li huwa ta' Ċesri nagħtuh lil Ċesri, ġejna kkundannati. Inħallsu f'każijiet mijiet ta' eluf ta' euro bħala kumpens lis-sidien tal-proprjetajiet. Da kollu għax fl-2010 il-Gvern Nazzjonalista ressaq il-quddiem għas nofs riforma, għas kwart riforma, riforma li mi riforma xejn. Dan huwa minn fejn tlaqna. U rrid nibda l-ewwel billi dil-realtà tindirizza bħal munita u titħares lejn żewġ naħat tagħha. Ma jistax ikun tħares lejn munita minn naħa waħda biss. Ibda biex nitkellmu dwar is-sidien. U tgħidu li ma fuq is-sidien se titkellem, nitkellem dwar is-sidien. U nitkellem dwar l-inkwilini. Għax fost is-sidien, u hemm ħafna minnhom, hemm dawk li ħadmu qatih u forsi kellhom jiddejnu, kellhom jieħdu self mill-bank biex jixtru proprjetà biex huma jistgħu jgħixu fiha. U li fl-istess waqt għandhom proprjetà li setgħu wirtu mant il-ġenituri tagħhom. U hija mogħtija għal housing soċjali u kull ma jdaħlu minnha
185 € fis-sena. Illum idaħlu ftit iktar minn 200 €. Fil-waqt li huma kellhom jiddejnu biex jixtru proprjetà u jħallsu l-lon fuqha, jew kellhom it-tfal tagħhom li ngħidu għandek inti koppja li għandek dar li hija tiegħek, dar illi writta mingħand il-ġenituri u tfal tiegħek irridu jibdew il-ħajja tal-familja tagħhom, kibru tfarfru, ħarġu mill-università u tixtieq kieku li dik id-dar li inti iwritt mant il-ġenituri tiegħek taddiha lil uliedek biex ma jissalbux huma blown. Imma dik id-dar hija mogħtija għal housing soċjali u ma tistax tieħu iċ-ċavetta lura. Ħlief billi tmur il-qorti. Dawn realtajiet li forsi hawn min minnkom li qiegħed hawnhekk qudiemi jew min qed isegwina li qed jgħidu wara dal-każ tiegħi, dal-każ li qed ngħixin bħalissa. Ovvja, x'dawn huma realtajiet li qed tiltaqa' magħhom is-soċjetà tagħna. Mela s-sidien mhux neċessarjament huwa dak is-sit li għandu 100 proprjetà tiegħu, 200 proprjetà tiegħu li qed jikri, imma jista' jkollok ukoll u għandek dal-każijiet ta' persuni li issalbu biex jieħdu loan u jixtru fil-waqt li l-proprjetà tagħhom dik li seta' wirtu jew xtraw tul iż-żmien hija mobbija bil-piż soċjali. Mill-banda l-oħra nifhem is-sitwazzjoni tal-inkwilini tal-kerrejja. Nifhem il dik l-anzjana li tisma' b'dawn ir-realtajiet li tafila tgħix mit-twelid tagħha ġo post partikolari li qed tgħix f'inċertezza għax taf li għandna qafas ta' liġijiet li meta tiġi għad-dunkwe meta tiġi biex tafas ma jipproteġijiex. Taf illi l-għada tista' tirċievi dik littra mingħand l-avukat li jgħidilha isma' għandek kera ta' 200 u madwar 30 € fis-sena u l-kera se ntellaħ ħielek is-sit jgħidilha ħantellaħ ħielek għal 600 € fix-xahar. Jew għar minn hekk jgħidilha tini ċavetta lura. Jien mhux lest li nġeddidlek. Dawk huma realtajiet u din l-anzjana fl-aħħar mill-aħħar tirċiviha dik litra. U taf li jew it-triq għall qorti jew it-triq għal barra. Dawk huma ir-realtajiet li għandna qudiemna. U d-domanda li nixtieq nagħmel lil kull wieħed u waħda minnkom illum. Nistgħu aħna il-moviment tal-ġustizzja soċjali nippermettu dan? U r-risposta hija le. Le, ma nistawx. Ma nistawx għaliex jekk nippermettu li dir-realtà tibqa' għaddejja mill-moviment tal-ġustizzja soċjali ninbidlu fil-moviment tal-inġustizzja soċjali. U dik ma rriduwiex. Stajt, kien faċli ħbib tiegħi stajt niġi qudiemkom ħafna u ħafna iktar qabel niġri u ngħidilkom għandna pjan bil-kelma mingħajr ma nkunu ħdimna fuq xejn. Niġri ngħid se nindirizzawha u mbagħad wieħed jara. Aħna maħniex il-gvern tal-wieħed jara tal-imbagħad naraw għax meta titkellem għaliex meta titkellem fl-imbagħad naraw ikun ifisser li m'għandekx pjan u li ma nista' tagħmel xejn. Għalhekk għada beħsibni nlaqqa il-kabinett tal-Ministri flimkien mal-grupp parlamentari sabiex flimkien niddiskutu il-pjan li huwa diġà infassal u ngħaddu il-qudiem biex inkunu nistgħu nimplementaw din ir-riforma, riforma li se tindirizza għexieren ta' snin ta' inġustizzja minn naħa s-sit, minn naħa għall-inkwilin, dan huwa l-mod li bih jaħdem dan il-gvern, gvern li dejjem ta' fejqiet miegħu gvern li l-problemi, ir-realtajiet ma jixħithomx taħt it-tappit. Gvern li miegħu ta' fejqiet li l-iswed jgħid li huwa iswed, li l-abjad jgħid li huwa abjad u li mhux jinjora d-diffikultajiet ta' nies, iżda jindirizzhom. Dal-pjan se jkollu 3 prinċipji ewlenin li kull min jistħoqlu il-protezzjoni ta' dawn il-kirijiet ta' qabel il-95 se jibqa' jingħata il-protezzjoni u se jibqa' jkollu saqaf fuq rasu. Dak huwa l-ewwel prinċipju.
u li sema ma se nħallu lil ħadd jispiċċa mingħajr saqaf fuq rasu. It-tieni prinċipju huwa li min jistħoqlu il-protezzjoni ta' kirja soċjali se naraw li ma jitabbix piżijiet ta' kera li ma jiflaħomx. Dan jgħod partikolarment kemm għall-pensjonanti kif ukoll għall-persuni l-oħra kollha li qegħdin f'qagħda vulnerabbli, dak huwa t-tieni prinċipju. Maħniex se nagħbbu lil min jista' lanqas fis-soċjetà tagħna b'aktar piżijiet. Dawn garanziji li llum jien nista' nagħtihom. It-tielet prinċipju huwa li s-sidien jingħataw kumpens li huwa xieraq għall-proprjetà tagħhom skont il-prinċipji li llum diġà huma stabbiliti mill-qrati tagħna. U x'vantaġġ għandna llum li nistgħu bih inniedu din ir-riforma? Mhux biss l-esperjenza ta' tmexxija u r-rieda soda li mmexxu, il-fatt li aħna gvern li nieħdu d-deċiżjonijiet, imma għandna wkoll l-awtorità tad-djar li hija waħda b'saħħitha li fih dan issa se nkunu qegħdin inwaqfu unit partikolari li se jkun qed jieħu ħsieb l-implementazzjoni tar-riformi li se nkunu qegħdin inniedu f'dan il-qasam. Riformi ambizzjużi ħafna, riformi li nistqar ħaġa magħkom illum. Jekk tgħidu li kien hemm ħaġa li tbeżżani jew li kont qed nipprendiha waqt li dan il-moviment ikun fil-gvern, kienet li xi darba din ir-riforma jkollha ssir. Illum ngħid illi opportunità illi dal-gvern verament juri kemm hu konvint mir-ruħ soċjali tiegħu, kemm ebda riforma ma tbeżżana, kemm nemmnu li ssir il-ġustizzja man-nies u kemm maħniex lesti li nħallu lin-nies waħedhom. Hekk ukoll se nkunu qegħdin naraw li dawk il-nies li għandhom kirjiet li huma protetti ta' qabel in-1995 u li jaħdmu li għandhom il-qlieħ tagħhom jifdlilhom biżżejjed disposable income f'idejhom sabiex jiġu rispettati dak il-prinċipji li semmejt aktar qabel illi fil-waqt li wieħed iħallas il-kera jifdallu biżżejjed qlieħ li bih jista' jgħix ħajja li hija waħda diċenti. Ħbib tiegħi, dan kollu juri kemm aħna gvern li jiddeċiedi. Dan kollu nagħmluh għaliex għandna fiduċja f'pajjiżna u n-nies għandhom fiduċja fina biex immexxu. Bħal bqija tad-dinja iffaċċjajna pandemija. Mhux biss mexxejna b'mod sod waqt il-pandemija, iżda bqajna l-katalisti għal riforma bħal dik li għadni kif tħaddid dwarha, kif ukoll għal riformi oħrajn. Waqt li Tim Malta kien qiegħed jiġġieled il-pandemija, ma ffokajniex biss fuq il-pandemija, ffokajna wkoll fuq numru ta' riformi li hemmint li kien ilu li wasal iż-żmien li mmexxuhom il-qudiem. Nemmen illi ġala darba tgħaddi l-pandemija, aħna Malta Għawdex se nkunu f'kompetizzjoni taħraq f'dinja globalizzata. Jillest għal dik it-tiġrija. U għalhekk li għamilna dawk ir-riformi li jiena nemmen li se jpoġġuna in pole position bħala pajjiż sabiex naħarbu niġru il-qudiem u ma straħniex biss li nagħmlu l-management ta' kriżi, tal-akbar kriżi li qatt kellna fid-dinja. Żgur mit-tieni gwerra dinjija m'hemmx dubju li hija l-akbar kriżi ekonomika, medika u soċjali li qatt tirrinfaċċjat id-dinja. Imma m'għadniex ġiet il-COVID u neħluwaw, le, rajna li nagħmlu l-management tal-pandemija imma mbagħad li naħsbu biex nagħmlu l-bidliet l-oħrajn kollha. Riforma fis-settur tal-kirjiet, ir-riformi l-oħra soċjali. Ir-riforma li nidejna wkoll li bdejna nitkellmu dwarha din il-ġimgħa mhux riforma ta' diskussjoni, riforma li se twassal għal bidla fejn jikkonċerna l-użu responsabbli tal-kannabis u x'inhu l-prinċipju ewlieni hemmhekk. Ħadd ieħor kemm meta kien fil-gvern, kemm issa li qiegħed fl-oppożizzjoni parla fuq din il-problema u parla u qal vera rajja ħasra hemm żgħażagħ
Ma ninsewx qabel l-2013. Ma ninsewx kienet ir-realtà taż-żgħażagħ. Jien niftakar li kont immur tassisti żagħżugħ ta' 18-19 sena żagħżugħa, kun qabdeb joint. U l-pena dakinhar tafu kemm kienet? Mill-inqas 6 xhur priġunerija. U kont tidher quddiem il-maġistrat u jgħidlek kollok maġistrat u jgħidlek tajjeb. Ammetti u neħilsek basta ma terġax twettaq rejat. U normalment kienet dik il-pożizzjoni, ġifieri kien ikollok sentenza ma tmurx il-ħabs, kien hemm drabi fejn kienet tkun xi priġunerija sospiża li tfisser li l-futur tiegħek taf tkun student ikun ġie hekk. U mbagħad inbidel il-maġistrat niftakar u kellek maġistrat li qaltilhom kienet tgħidilhom liż-żgħażagħ u twerwirna kienet li bħala avukat kont ngħid imma jien għandi fidejja l-futur ta' żagħżugħ u żagħżugħa li nista' nirrovinah jekk ma niddefendihx b'mod tajjeb x'kienet tgħidilhom ammettu fuq joint. U jista' jkun nitfakom is-6 xhur effettivi ġewwa 6 xhur fuq joint. Jien ma rridx iżjed dik ir-realtà u għamilna bidliet fl-ewwel leġislatura tagħna wara l-2013 li iddepenalizzaw, jiġifieri naqsu s-serjetà ta' possess tal-kannabis, imma r-realtà on the ground, x'qed nisma' jien mingħand iż-żgħażagħ x'qed jgħiduli. Qed jgħiduli minkejja li llum inti ma tmurx iżjed quddiem il-qorti imma tmur fit-tribunal, ir-realtà hi x'inhi? Li qed niġu arrestati fuq joint, tarresta żagħżugħ tumilja żagħżugħ tresqu tribunal fuq joint. Mhijiex realtà li lest naċċetta aktar. U għalhekk li se nniedu din ir-riforma fil-qasam tal-kannabis sabiex realtajiet li tul da snin, tul 20 ta' snin, aċċettajnihom avolja fil-fond ta' qalbna kollha kemm aħna konna nafu li huma ħżiena, aċċettajnihom għalaqna għajnejna forsi għax ma missitx lilna, jien ma rridx li din l-inġustizzja soċjali tibqa' għaddejja. Ħadd ieħor qatt iparla aħna ddeċidejna. U hekk se nagħmlu wkoll fil-qasam tal-liġi tad-divorzju, ħadd ieħor ħadem kemm felaħ bħala frontliner biex id-divorzju ma jidħolx f'pajjiżna biex koppja li kellha diffikultà fi żwieġ tagħha ma terġax tingħata l-opportunità li tiżżewweġ u tibni familja, jien se nkompli nsaħħaħ dan id-dritt. Hekk ukoll l-inizjattivi li ħadna u li qed nieħdu fis-settur tal-enerġija sostenibbli u li nafu kemm jiswew. Għax meta tkun taf li l-miżuri li tniedi huma sostenibbli u li taf kemm jiswew tista' titħadded dwar pjan. Jekk inti titkellem biex tkellimt, ma tistax titkellem dwar pjan. Meta tkun taf li dak li se tagħmel taf meta se tibdih, taf kemm se jiswik, taf kemm se tħallas tiegħu u taf kif se tħallas tiegħu. Hemmhekk tista' titkellem dwar pjan. Ħbib tiegħi tafu min jgħid u mbagħad naraw x'ikollu, u mbagħad naraw ikollu konfużjoni mhux pjan. Aħna għandna pjan, ħadd ieħor għandu konfużjoni. Sal-bieraħ komplejna naħdmu fuq aktar riformi. Ir-riforma kbira li se nagħmlu fil-qasam tal-kostruzzjoni, fis-settur tal-kostruzzjoni, fejn waqqafna l-awtorità ġdida li se tkun qed tirregola dan is-settur u l-inqas ħaġa li stennejt kważi għadd l-ovvju jiena li se jkollna oppożizzjoni li se taċċetta li għalmenu fuq din ir-riforma li l-koll kemm aħna qed naqblu li għandha ssir tkun parti minn tim Malta u flimkien nagħmlu riforma serja li l-prinċipju warajha jkun dak tal-ġid komuni. Li l-bidliet li se nagħmlu il-prinċipju regolatur tagħhom li jmexxihom il-qudiem ikun il-ġid komuni. X'għamlu minflok? Segwejtu dil-ġimgħa x'għamlu? Qed jippruvaw f'riforma li suppost hija mmexxija mill-prinċipju tal-ġid komuni jitħabbu ma' interess settorjali. Xi ħaġa li ma temminix. Aħna l-interess settorjali
nuruh bil-fatti kif nemmnu fih. Kull interess settorjali, nuruh bil-fatti kif nemmnu fih. Imma meta hemm riforma illi tkun xprunata il-qoddim mill-prinċipju tal-ġid komuni, ikun irresponsabbli li tipprova dik ir-riforma serja tkun irresponsabbli u ddawwara biex tipprova tirbaħ punti politiċi ma' interess settorjali. U dik hija differenza bażika llum bejn gvern li hu mmexxi l qudiem imnebbaħ mill-prinċipju tas-serjetà fit-tmexxija għal oppożizzjoni illi l-bieraħ rajt artiklu ħelu fuq ix-Shift News li ddeskriva l-kap tal-oppożizzjoni bħala sitting on defense. U vera. Hekk huwa din riforma li qegħdin nagħmlu fil-liġi tal-kostruzzjoni, fis-settur tal-kostruzzjoni, forsi hija l-aqwa konferma ta' dan. Però ħbib tiegħi x'jagħmel ħadd ieħor ftit illi jinteressana li naf fi żgur huwa kemm jien eċitat għal ġimgħat li ġejjin biex inkomplu nimplementaw dawn ir-riformi fl-istess waqt inkomplu nlaqmu kemm nifilħu nies kontra l-COVID-19 pjanta tilqim miexi b'mod b'saħħtu, mhux biss miexi b'mod b'saħħtu, imma aqwa milli ħsibna għaliex hemmhekk ukoll konna ambizzjużi u rajna li nġibu d-dożi kemm nifilħu u kif ukoll nlaqmu n-nies bl-aqwa mod ħarsu lejn x'ħareġ reġa' din il-ġimgħa bħala statistika pajjiżna jibqa' l-aqwa fir-rata ta' tilqim fost l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea. Pajjiżna llum għandu oppożizzjoni li taqqad koċċi idejat flimkien u tgħid l-għandha pjan. Aħna il-pjan inwettquh kuljum. Inwettquh u nġedduh b'soluzzjonijiet ġodda. Kemm bħala gvern kif ukoll bħala partit. Fl-aħħar xhur rajt iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista li ħaħajja li nistqarnejt ftit rajt bħala, rajt nies ġodda li qatt ma kont rajthom jaħdmu jagħtu l-idejat tagħhom, l-enerġija tagħhom biex inkomplu intejbu lil dan il-moviment biex flimkien naħdmu bħala pajjiż. Oħrajn li ilhom jimmilitaw fil-moviment tal-snin twal li żiedu s-sigħat ta' ħidma tagħhom dejjem tarhom hemmhekk jagħtu dak kollu li jafu l-enerġija tagħhom, il-ħin tagħhom mingħajr ma jippretendu xejn lura. Flimkien ħdimna fuq il-100 idea dan il-pjan sabiħ li nidejna feluq il-100 sena mit-twaqqif tal-moviment Laburista u nħares il-qudiem biex dan il-pjan issa fil-ġimgħat li ġejjin nibdew nimplementaw l-idejat tajbin li ħarġu minnu. Dal-kontribut issa li ħareġ minn dal-ġimgħat ta' ħidma ta' taħbit idejat flimkien irridu nkomplu nagħtuh il-ħajja. Dan ħbib tiegħi huwa moviment li ma jistrieħx fuq dak li kiseb. Dak li ksibna jagħtina n-nifs u l-enerġija biex inkomplu naħdmu iżjed għaż-żgħażagħ tagħna, naħdmu iżjed għall-pensjonanti, għall-ħaddiema tagħna, għal kull settur tas-soċjetà tagħna, niġbdu ħabel wieħed man-negozji tagħna, ejjew ħbib tiegħi ħalli naħdmu mmexxu dan il-pajjiż il-qudiem flimkien Għawċin u Maltin b'saħħitna l-qudiem. Nirringrazzjakom. Grazzi. Grazzi ħafna dak kien il-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela minn hawnhekk nixtieq ringrazzja l kull wieħed waħda minnkom li kontu hawnhekk magħna llum għal din il-laqgħa politika. Insellem it-telespettaturi ta' One kif ukoll is-segwaċi ta' Facebook Live. Grazzi, il-kumplament tal-ġurnata tajba lil kulħadd.